Għal sen oħra eluf ta' nies attendew għal kunċert I Love MTV li sar fuq il-Fosos tal-Florjana it-tlieta. Kunċert li beda war nofsinhar u baqa' għaddej sa tard filgħaxija f'temperaturi sħan u mużika ma taqta' xejn. Din is-sena fi 13 sena konsekuttiva ta' dan il-kunċert ħaddu sehem uħud mill-aqwa artisti internazzjonali fil-mużika pop. Fosthom DJ Martin Garrix, Bibi Rexha, Ava Max u l-kantant Wiley, fejn il-koll taw prestazzjoni mill-aqwa tal-mużika tagħhom li hija fost l-aktar popolari bħalissa. Fil-fatt wieħed seta' jikkonferma dan għal fatt li eluf ta' żgħażagħ kantaw żifnu qabżu mar-ritmu ta' dawn il-kanzunetti. Ħadu sehem f'dan il-kunċert ukoll artisti Maltin, fosthom Emma Muscat, Michela, Gaia Kauki, Owen Llewellyn u anki diversi DJs lokali. Dawk li baqgħu fid-djarhom sabiex jifrankaw is-sħana u r-rassa setgħu jsegwu l-kunċert fuq is-sit tal-I Love MTV. Intant, wara l-kunċert ta' tlieta, inġabru 19 tunnellata ta' bottijiet u tazzi tal-plastik minn fuq il-Fosos tal-Florjana li tħallew mal-art minn dawk li attendew għall-I Love MTV.